Għal darbohra il-Ministru għal-Għawdex u l-Pjanar Clint Camilleri nieda skema ta' għajnuna finanzjarja għal kumpaniji u għaddiet li jibnu l-karrijiet jew maskri groteski bilan li jkompli jissaħħaħ il-Karnival f'Għawdex bħala attività kulturali li tiġbed udjenza minn Għawdex, minn Malta u minn barra minn Xtutna. Kull applikant fl-iskema li seddum miftuħa għal xar jista' jingħata għotja sa massimu ta' 25,000 euro fis-sena jekk jibni l-karrijiet u sa massimu ta' 10,000 euro fis-sena jekk jibni l-maskri groteski li fiż-żewġ każi ikunu jkopru il-kara tal-fond. Il-Ministru stqar kif permezz ta' din l-iskema qed inkomplu nassistu biex it-tradizzjonijiet u l-kultura f'pajjiżna jibqgħu ħajjin. Ta' dan kollu wasa biex propju dawn l-istess saqdiet nagħtuhom aktar support, aktar kuraġġ u aktar minn hekk ukoll premises li jkunu jistgħu jikruh anke permezz ta' din l-għajnuna ħalli jkunu propju jistgħu jibdew joperaw isaħħu l-operazzjoni tagħhom u aktar minn hekk ukoll jibqgħu jagħtu l-ispettaklu tant mistenni tul il-5 tiem tal-Karnival. Wieħed jista' japplika għal dawn il-fondi fuq is-sit elettroniku gozo.gov.mt jew inkella bl-idejn fl-Uffiċċju Prinċipali tad-Direttorat għall-Wirt Kulturali fir-Rabat Għawdex.